Rapport tal-awdituri żvela li s-sena li għaddiet, is-Sindku Nazzjonalista ta' Birkirkara Michael Fenek Adami tħallas aktar minn 5,000 euro aktar mill-li suppost. Meta mistoqsim il-ġurnal The Times jekk hux ser irod dawn il-flus lura kif irrakkomandat mill-awdituri, Michael Fenek Adami qal li ma jarax il-għala għandu għal xiex jagħmel dan. Ġala darba d-deputat Franco De Bono baqgħet tħallas assistent parlamentari fl-uffiċċju tal-Prim Ministru. One News għamel kuntatt mad-deputat nazzjonalista Edwin Vassallo li hu nkarigat mit-tmexxija tal-uffiċċju tal-Kunsilli Lokali tal-Partit Nazzjonalista dwar dan il-każ. Dawn kienu risposti ta' Edwin Vassallo. Nixtieq insaqsik jekk ma tikkonfermax li s-Sindku ta' Birkirkara ħaflu żejda fuq l-onorarja tiegħu. Ma nistax nikkonferma ta' m'għandix informazzjoni f'idejja. Tkellem però l-Partit Nazzjonalista mas-Sindku ta' Birkirkara dwar dan? Ma m'għandix xejn ngħid. M'għandix xejn ngħid. Taqbel imma jew le mal-pożizzjoni li ħassintku li ma jedix dawn il-flus lura? M'għandix informazzjoni. Laqas issa tgħidilna jekk mhux se jittieħdu xi passi? M'għandix informazzjoni fuq il-każ. Li għax pers li inti Ejva naf. inkarigat mill-Konsilliera. M'għandix informazzjoni, ġifieri m'għandix fuq xiex tista' ngħaddi kummenti sa dan il-ħin. Minkejja li One News ipprova jagħti aktar żmien biex Edwin Vassallo jikseb l-informazzjoni kollha qabel ma jweġibna, l-istess Vassallo xorta ma rridx iwieġeb. Ma nafx ta' forsi tista' tiċċekkja mbagħad nerġgħu nċemplulek. Ma mhux se ngħaddi kummenti.